Jizbaħ il-jum bid-dawl jizbaħ tax-xemx fis-sirni jiġi ħabbar il-jum. Ħabbar il-jum. Norrok għajnejja u nitmattar xi ftit, noħroġ mill-frix, nilbes xil-biż, waqt li nittewweb intappan il-ġid. Niftaħ it-tieqa li għandi fil-kamra tas-sodda u nittawwal fit-triq. Nara t-triq kollha timtela bin-nies, min ġa xogħol, min għall-qudies, min sejjer jixtri u min diġà ġie. Għal-ħaġi xjajjat u jqajjem in-nies, tal-ħar jifrix fejn iċeċċu xulxin, tal-ħulġejjin tal-ħobb ħażhom u mar, jekk nieħu gost toħroġ kmieni mid-dar. Għall-ħulġejjin jgħidu bħaġra daqsix li l-ħut l-għandhom illum għadu ħaj. Għadhom ħajjin. Servu t-tatades fil-post jistennew, Gobi u sawrel, tunnaċċew tumbrel, għadhom ħajjin il-klamar il-qarnien. Għal-ħaġi xjajjat u jqajjem in-nies, tal-ħar jifrix fejn iċeċċu xulxin, tal-ħulġejjin tal-ħobb ħażhom u mar, jekk nieħu gost toħroġ kmieni mid-dar. Għal-ħobs ġitartu bil-ġenne sajħalli l-għatnejn lil-geri tal-ħaddin. Għal-ħobb sinsir. Din warra ftit firxet rassam mil-bir, xkienat maġiġ, jewġi u mar, xkur li nħarqulu għax tejġ kemm muħmar. Għal-ħaġi xjajjat u jqajjem in-nies, tal-ħar jifrix fejn iċeċċu xulxin, tal-ħulġejjin tal-ħobb